L-għodwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibnu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum 3 ta' Mejju l-festa ta' żewġ apostli, San Filippu u San Ġagbu, aħna ngħidulu żgħir għax kien hemm 2 Ġagbu. Dan huwa dak li kien jiġi minn Ġesu, wieħed mill-kuġini ta' Ġesu, l-papa tiegħu kien jismu Alfew. X'aktarx kienu jiġu mill-Madonna direttament. U għalhekk dana Ġagbu l-minuri żgħir huwa magħruf ukoll bħala wieħed mill-qraba ta' Ġesu li saru apostli. Aħna nitolbu l-interċessjoni ta' dawn l-apostli li għax qegħdin nagħmlu l-festa tagħhom illum tnejn f'daqqa. Issir il-festa tagħhom għaliex huma flimkien għaliex huma mitfunin fi knisja waħda ġewwa Ruma Santi Apostoli li jieħdu ħsieba l-patrijiet konventwali, l-patrijiet Franġiskani konventwali, mhux il-bot minn Pjazza Venezia. Hemm il-Pjazza Santi Apostoli u hemm dil-Knisja sabiħa ħafna li tiġbor fiha l-fdalijiet tal-Apostlu San Filippu u San Ġagbu. Nitolbu l-interċessjoni tagħhom l-ewwel nett għas-suċċessuri tal-Apostli aħna l-isfijiet u anke għall-Knisja kollha f'dan il-mument taqtih il-qalb fl-Ewropa nitolbu l-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ apostli. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq l-yemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti timlina bil-ferħ f'din il-festa li nagħmlu ta' kull sena ġieħ l-apostli San Filippu u San Ġagbu. Bit-talb tagħhom agħtina li nissieħmu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistoqilna narawk wiċċ imwiet għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet
minħabba fid-nubietna skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad l-12. Der imbagħad lil aktar minn 500 aħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll, wara kulħadd qisni twelidt barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl l-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Is-smewwiet ixandru l-glorja ta' Alla, emili dejħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Il-mulej jgħid jien u triq, is-sewwa u l-ħajja. Filippu, min ra lili, ra lill-Missier ukoll. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas: jiena u t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll lill-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu, mulej urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom u int, Filippu, għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-Missier ukoll. Kif tasal int li tajt urina l-Missier? Ma temminx li jiena fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda l-Missier li jammar fija qiegħed iwettaq l-emil. Emnuni, jiena fil-Missier u l-Missier hu fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba fl-emil stess. Fis-sewwa ngħidilkom, min jemmen fija wkoll qatt jagħmel l-emil li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnu qatt jagħmel, għax jiena sejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-Missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnaħtfu minnu bid. Filippu mhux l-uniku apostlu li jieħu ċanfira ħelwa minn għand Ġesu. U ħafna drabi daw iċ-ċanfiriet aħna infakruhom fil-festi ta' dawn il-qaddisin. Bħal midonnu meta tagħmel eżami u teħel u minflok infakruk fiċ-ċertifikat li qlajt, infakruk li rċivejt ittra li għandek failure. Imma u fil-festa tiegħek da. Il-Vanġelu ma jaħbilniex l-umanità tal-Apostli, u allura anke tas-suċċessuri tagħhom, jiena nħobb ngħid aħna l-isfijiet iridna il-preġi u d-difetti kollha tal-Apostli, meta tħares lejna hekk grupp tgħid tara
kollha mġienen u kollha nofs ras ukoll bħalma kienu l-ewwel apostli u Ġesu għażilna xorta. Filippu kien dak li introduċa lil Bartilmew il-sieħbu l-Natanael lil Ġesu meta qallu għax beda bħala disċiplu ta' Ġwanni l-Battista ma meta ltaqgħu ma' Ġesu meta Ġwanni l-Battista qallhom dak il-ħaruf talla li neħidnu bit tad-dinja. Allura marru wara Ġesu u kienu l-introduċa lil Natanael u l-Bartilmew Sambert lil Ġesu qallu aħna sibna l-Messija Ġesu bin Giuseppi minn Nazaret. Imma hemm minnhom ma femx il-kobor ta' dak li kienet jgħid u anqas l-identità ta' Ġesu li fir-risposta ta' Filippu jatina aħbar tant profonda x'hawnhekk huwa l-mument propju qegħdin fl-aħħar ċena, kapitlu 14 ta' Ġwanni meta Ġesu jidentifika ruħu bl-iżjed mod qawwi bħall-Missier. U jisu iċċanfarhom ftit ili daqshekk magħkom, somma 3 snin, ili daqshekk magħkom u għadek ma raftnix. Min jara lill-Missier, min jara lili jara lill-Missier ukoll. Għax qallu urina l-Missier, u biżejjed għalina inti li tiltaqa' għax tara, ma jfissirx tara biss bl-għajnejn imma li tidħol faqda f'komunjoni ma' Alla li tara, mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan huwa dan li aħna nidħlu fil-ġenna, li tara l-Alla hija tibda tgħix il-ġenna minn issa. Aħna jekk nifmu li f'dak kollu li jindikanna Ġesu hemm il-preżenza tiegħu, nibdew ngħixu l-ġenna minn issa x'qalilna dak li tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti qed tagħmluh miegħi. Kif titrattaw li xulxin qed titrattaw miegħi. Mela meta nibdew aħna nifmu li fejn hemm Ġesu hemm il-ġenna, nifmu wkoll li Ġesu ma jistmelx jgħid jiena fħuk li għandu bżonn l-għajnuna f'oħtok li għandha bżonn kelma ta' inkoraġġament. Hemmhekk se ssibni x'għalfejn ħafna derijiet u ħafna sħab. Minu ġagbu huwa wieħed mill-qraba ta' Ġesu. Jiena dit impressjonani ħafna aħna nagħmlu lhom festa dawn l-Apostli. Imma meta ġiet il-ġimgħa l-kbira ħadd ma sabu aqqas b'nemes wieħed biss baqa' ħdejn l-omm. Issa dan kien qarib ta' Ġesu, anki dan ħarab, ġagbu żgħir, misteru kbir. Kultant tifhem ukoll raba sakemm inti tkun fuq is-siġġu kulħadd jiġi minnek. Meta tkun fuq is-salib ma ssib il-ħadd min jaf kemm ngħaddu minnha di. Għadda minnha wkoll Ġesu. Għax dan kien wieħed mill-qraba tiegħu u għamel mal-oħrajn ħarab dabbar rasu. U llum qed nagħmlu festa imma. Mhix kelma ta' kuraġġ għalina di li nagħmlu l-festa lil daw iż-żewġ briganti u aħna qed ngħidulhom qaddisin San Filippu u San Ġagbu. Għaliex? Għaliex bil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet sabu l-paċi fil-qalb tagħhom il-mulej jgħidilhom jiena nafkom ta' nafu x'issarfu imma se nibgħatkom x'għandru għamdu f'ismi. U anke l-kelma li għati l-Filippu hija qawwija ħafna, itolbu f'ismi u jiena naħdem. Ara x'qed jitlobna Ġesu anke fil-festa ta' dawn iż-żewġ apostli. Nitolbuhom anke fil-fallimenti tagħna li daw iż-żewġ apostli nfakruhom isma' intom m'intomx aħjar minna imma qaddisin aħna hemmhekk iridu naslu ħdejkom. Issa jekk ikonniex almenu noqogħdu ħdejhom eżatt ta' kumbat jara l-mulej. Imma il-festa tal-Apostli għandha dejjem timlina bil-kuraġġ. Ġesu għażel ġebel imxellef u għamlu plieri, kolonni tal-Knisja tiegħu. Hekk se jagħmel ukoll minni u minnek.
L-interċessjoni tal-Apostli Filippu Ġagbu iż-żejr. Ejjew nitolbu ħafna għal-Papa, suċċessur ta' San Pietru, għallina l-isfijiet, suċċessuri tal-Apostli u għas-saċerdoti. Kollha li huma wkoll kooperaturi tal-ordni tal-isfijiet biex il-mulej iħenna lina iħares għax jaf kemm aħna mxelfin imma fl-istess ħin jonġorna u jagħmel minna kolonni tal-Knisja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal poplu qaddis ta' Alla biex qatt ma jitfixkel mid-djufija u d-difetti tar-rajja imma iħares dejjem lejn Ġesu ir-raj it-tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ħafna l-paċi fid-dinja, b'mod speċjali l-paċi fl-Ewropa. Din il-gwerra li bdiet fi żmienna u ma nafux meta se tispiċċa. Min jaf kemm għad imridu mbagħtu il-konsegwenzi ta' dak li qed jiġri taħt imneħerna. Nitolbu l-mulej ibiddel il-qalb tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-interċessjoni tal-Apostli Filippu Ġagbu mulej. Nitolbuk il-grazzja li aħna sal-aħħar nifs ta' ħajjitna nitolbuk ma ninfirdu qatt minnek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej m'nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu u San Ġagbu u għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix weħida il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsieba u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa' u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton
u mal-isfid kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek. U f'dawn ħutna li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u wodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel ikun kollha kemm tiegħek wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejk lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam tagħal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru is-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa' l-offerti tal-qaddeġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema. Biex aħna l-koll nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna l-jom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistruħu fi Kristu, Elena, id-dawl u sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kozza tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia,
Agnese, Ċeċilja, Anastasja u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnien għall-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li intrid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħlina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bid-doni qaddisa li rċivejna saffi mulej il-għajnejn ta' ruħna biex mal-Apostli San Filippu u San Ġagbu naraw lilek fibnek u jkollna l-ħajja ta' dejjem
bi Kristu sina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Nofru dan ir-rużarju għal paċi fid-dinja, mod speċjali l-paċi fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Żur Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat b'koruna tax-xewk. Missierna li inti fis-semewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-semewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tal-batija meta s-Sinur Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin saw fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ngħid li xaħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Tlob għalina qaddisom Malla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, saw fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu jiddifuq. fis-sliq. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' de. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerħa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Santi Apostoli. Itolbu Filippu u Ġagbu. Itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlugħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.